Fil-Parlament ġie ppreżentat abbozz ta' liġi li jirregola l-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediku. Kien il-Ministru għall-Ekonomija Chris Cardona li ressaq dan l-abbozz li l-għan tiegħu huwa li jippermetti l-produzzjoni industrijali lokali ta' prodotti tal-kannabis għall-użu mediċinali f'ambitu kontrollat u taħt supervizjoni. Fl-aħħar jiem ġie rrappurtat li kumpanija ewlenija Kanadiża qed tistenna li l-pajjiżna japprova l-liġi tal-kannabis mediċinali sabiex tkun tista' tinvesti f'faċilità liċenzjata f'pajjiżna. Ir-rapport juri li l-kumpanija Kanadiża b'kapital ta' ftit anqas minn $50 miljun mistennija tinvesti f'numru ta' pajjiżi, inkluż f'Malta, l-Italja, l-Ġermanja, l-Iżrael, kif ukoll tkompli tinvesti fil-Kanada. F'dan l-isfond il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar l-importanza ta' dan l-investiment għall-ekonomija ta' pajjiżna. Qal li s-suq qed jiċċaqlaq għax qed jara li l-pajjiżna jiċċaqlaq. Saħaq li meta pajjiżna jitfa' sinjal lill-industrija, l-industrija tirreaġixxi. Hawn il-Prim Ministru semma l-eżempju ta' Crane Currency fejn wara 52 ġimgħa għandna investiment ġdid li ġa beda jopera minn Malta. Il-Prim Ministru saqsa li la darba pajjiżna approva liġi biex tinġib mediċina tal-kannabis biex tintuża għal skop mediċinali bil-preskrizzjoni tat-tabib għaliex din il-mediċina m'għandix ukoll tiġi manifatturata f'pajjiżna. Intant dwar l-abbozz ta' liġi li jirregola l-produzzjoni tal-kannabis għall-użu mediku, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista jidher li qatt m'għandix pożizzjoni komuni.